intom tgħidulu il-manjus il-kbejr u tagħmlu sew. Għax tagħmlu dak li qalilna nagħmlu Ġesu. Ġesu innifsu sejjaħlu il-kbejr, il-manjus, Ġesu innifsu sejjaħlu il-kbejr fost dawk li twildu minn nisa, anzi Ġesu iżid id-doża u jgħid ma kienx hemm ieħor ikbar l-ikbar. Imma ngħid jien il-kbejr l-ikbar il-manjus min m'għandux jilbes. Il-kbejr il-manjus min m'għandux jiekol. Min jaf xi plattem jistenniekom wara din il-qudiesa. Il-kbejr il-manjus min jagħżel illi ma jdoqx l-imbejt. Il-kbejr il-manjus min m'għandux saqaf fuq rasu li fil-kwikeb tas-sema. Il-kbejr il-manjus min m'għandux dar lief ir-ramel tad-deżert. Il-kbejr il-manjus dak li kulħadd jieħodha kontra tiegħu u li jieħodha kontra kulħadd. Il-kbejr il-manjus dak li ma kienx makak biżżejjed tawwa lil sienu u spiċċa kif spiċċa. Dan hu l-kbejr il-manjus. Ippruvaw irriflettu ftit il-figura ta' dan il-bniedem Ġwanni l-Battista kemm tiskontra, kemm tagħti daqqa ta' pon kbira fl-istonku tagħna l-koll. Għax ir-raġuni tagħna mhix bħal tiegħu. Il-kbir għalina mhux dak li bħalu jiġħad il-possibilità li jkollu status saċerdot, kellu l-grazzja l-ewwel li ġie fid-dinja. Alla biss jaf kif ġie fid-dinja Ġwanni l-Battista. Imbagħad jiġħad l-status ta' qassejs illi ftejt kellhom iċ-ċans u l-opportunità li jieħdu f'ħajjithom għax inserta missieru kien saċerdot u dan jiġħad l-status. Fi żmien f'dinja fejn l-status fejn li tkun importanti, li tkun popolari hija neċessità. Naraw x'nagħmlu aħna għat-tfal tagħna kemm nibbuttaw, kemm nippuxjaw, kemm nippruvaw inmiddu pass kultant itwal milli waslu saqajna jew milli waslu saqajhom biex impoġġuhom f'pożizzjoni biex ikollhom pożizzjoni. Araw x'nagħmlu aħna biex ikollna dar deċenti jew dar fejn nistgħu nkunu komdi. Araw x'nagħmlu aħna biex ikollna gwadan biex naqilgħu. Araw x'nagħmlu aħna il-kompromessi li nagħmlu kultant anke mal-verità, kultant lesti li nawġu l-verità. L-importanti li ma nbatgħux jew aħna jew dawk li nħobbu, dawk ta' madwarna. L-oħra ma jimpurtax. Imma aħna jew ta' madwarna mhux sew li nbagħtu allura akkost li nawġu il-verità. Araw x'nagħmlu aħna. Pereżempju, meta ikun hemm kelma li rridu ngħidu jew li għandna ngħidu, kemm nippruvaw nfittxu l-iktar modi diplomatiċi u l-iktar modi illi ma jweġġewx u ma jurtawx. Akkost li kultant ma ngħidux il-fatti kif huma, imma l-importanti li nsalvaw ġildna, li nsalvaw rasna. Din hi d-dinja li ngħixu fija. Illi hija f'kuntrast fi ġlieda
ma dak li hu Ġwanni l-Battista. Allura x'ngħidulu l-Manjos il-kbejr? U ngħidu ilu bil-qalb. Jew ma tgħidulux bil-qalb. Ngħidu ilu bil-qalb, għaliex ngħidu ilu bil-qalb? Tafu għaliex? Għax fil-fond tal-fond ta' qalbna hemm il-Manjos, fil-fond tal-fond ta' qalbna nafu li għandu raġun. Nafu li għandu raġun. Fil-fond ta' qalbna nafu illi t-triq tal-bniedem hija triq tal-verità, mhux it-triq tal-gidba. Fil-fond ta' qalbna nafu li meta ngħidu kelma b'oħra biex naslu fejn irridu aħna, inkunu qegħdin nisbaljaw. Fil-fond ta' qalbna nafu li l-umiltà ta' Ġwanni hija triq vera tal-bniedem. Ġwanni tant kien umli, tant kien bniedem veru, tant kien umli. Illi il-Vanġelu kontinwament jiddeskrivija din il-pożizzjoni tiegħu li jkun lura, li jkun wara. Ma jistħoqlejx inħollu il-qafla tas-sandli tiegħu. Ġej wieħed warajja illi hu aqwa minni. Jeħtieġ niċkien jien biex jitollaqu. Id-dixxipli tiegħu ta' Ġwanni jibgħathom hu stess wara Ġesu. L-umiltà kbira, l-umiltà hija l-verità. Ġwanni li ma jfittiex li jkun fiċ-ċentru tal-attenzjoni, forsi kif qiegħed jien bħalissa. Ġwanni li huwa l-bniedem veru. Il-kelma bniedem uman ġie mill-kelma humus, ġie mill-kelma art, ġie mill-kelma trapp. U Ġwanni dejn kien jafa u kien jgħixha. U kull meta aħna nagħllu rasna, kull meta aħna fil-ħajja tagħna nġibu ruħna b'mod differenti, kull meta rriduha tgħaddi tagħna, kull meta akkost li naslu fejn iridu naslu nawġu l-verità, aħna nindunaw li Ġwanni ġofina, li il-Manjus ġofina jinkett. Il-Manjus ġofina joqmos, il-Manjus ġofina inigżilna l-kuxjenza, għax kollha kemm aħna għandna l-Manjus ġofina. U għalhekk ngħidulu kbejr, għalhekk ngħidulu kemm inti kbejr, għax joħroġ kapaċi joħroġ minni, kapaċi joħroġ minnek dak li jien minħabba l-biża', minħabba interessi oħrajn personali, inżomm maqfulin ġofija. Ġwanni huwa l-bniedem tal-verità. U tant kien il-bniedem tal-verità li saħansitra jasal biex lill-Erodi jurih u jgħidlu bi kliem ċar mingħajr tidwejr ta' kliem il-fatti kif kienu. Int ma tistax toqgħod mal-mara ta' ħuk. Mhux sewwa Alla ma jrejġ. U l-kol kemm aħna dejn nafuha għalkemm jiġrilna li mbagħad minħabba ċirkustanzi tal-ħajja, għalkemm jiġrilna mbagħad li minħabba id-diffikultajiet li niltaqgħu magħhom fil-ħajja, aħna wkoll jirnexxielna b'xi mod niddefendu, nawġu, niġġustifikaw. Għax ma tistax tagħmel mod ieħor għax u ħalli għalina mbagħad ħansibu r-raġunijiet l-iktar validi biex niddefendu il-pożizzjonijiet tagħna li jkunu il-bogħod mill-Manjus ta' ġofina, minn dak li nħossu verament ġofina. Tant li sfortunatament imbagħad ħafna drabi nibqgħu ngħixu b'dan it-toqol għal ħafna snejn jekk mhux għal ħajja kollha tagħna. Mela l-Manjus l-ewwel qabel kollox għax kapaċi jikxef u jgħid il-verità li hija l-umiltà. Kemm minna fil-ħajja ngħixu l-ansjetà u t-tensjoni tal-prestazzjoni. Fi kliem ieħor li jien irid nasal, li jien irid nilħaq, li jien irid inkun xi ħadd, li jien irrid nagħmel xi ħaġa li tibqa' tissemma. Kemm minna sfortunatament ngħixu f'din l-iskjavitu, f'dan il-jasar li jkisser lilna, jaffeċ lilna u ħafna drabi jaffeċ il dawk ta' madwarna. Ġwanni li kien bniedem saqajh mal-art, li kien bniedem li kellu stima kbira tiegħu innifsu, li kien bniedem li ma kellux bżonn nifittex iktar min jirrispettaħu min jistmah, għax l-istima kienet qiegħda ġo fih, ir-rispett kien qiegħed ġo fih.
għax kien jaf li kien mibgħut minn Alla, kien jaf li kien maħbub minn Alla, kien jaf li kien aċċettat minn Alla. Mhux talli ma fittix li jkun fiċ-ċentru fin-nofs, talli warrab fil-ġenb u empowerja lil ħaddieħor, tas-saħħa lil ħaddieħor, tal-poter lil ħaddieħor, lill-istess Ġesu. Jien nammitkom bl-ilma u lil Ġesu jagħtih il-poter, morru wara dak, għax dak jammitkom bl-ispirtu bin-nar. Araw min kien Ġwanni, x'kopor ta' persuna kien Ġwanni, x'ma ngħidulux kbejr Ġwanni. Ġo fina dawn is-sentimenti kollha kemm aħna nħossuhom, anki jekk maħniex kapaċi nwettquhom, anki jekk ċirkustanzi tal-ħajja jġibuna f'sitwazzjonijiet li naġixxu totalment bil-maqlub, li rridu għataddi tagħna, nkunu fiċ-ċentru tal-attenzjoni aħna, l-importanti l-istatus tagħna. Għaliex huwa Manjus Ġwanni? Għax Ġwanni jaqla minn ġo fina s-sens kbir ta' ġustizzja li għandna. Il-koll kemm aħna dan jgħiduh il-psikoloġi, il-koll kemm aħna għandna sens kbir ta' ġustizzja, x'jiġifieri? Jekk li xi ħadd tagħmel li xi ħaġa weġġani, jien se nirrabja, jien se nħossa. Imma ma nħossix daqskemm meta jien nagħmel xi ħaġa lilek u nweġġek, ma nħossix daqshekk. Is-sens ta' ġustizzja ta' Ġwanni li jġibni nsew jgħidli jisma' bħalma int ma trix min iweġġek oqgħod attendi biex ma tweġġax il-ħadd ieħor. U dan jgħidu ċar f'salluqa, ċar daqs il-kristall f'salluqa. Jekk jien meta xi ħadd jikkritikani b'mod distruttiv u weġġani, allura jien ma nistax nikkritika lil xi ħadd ieħor b'mod distruttiv. Jekk jien meta nieħu dak li mhux tiegħi, jekk jien meta xi ħadd jieħodli dak li mhux tiegħu jien inweġġa, meta xi ħadd jieħoduli, allura jien m'għandix nieħu xi ħaġa li mhix tiegħi. Jekk jien niddejjaq meta xi ħadd jippretendi xi ħaġa minn għandi bid-dritt, allura jien m'għandejx nippretendi xi ħaġa bid-dritt minn għand ħadd ieħor. Dan hu s-sens ta' ġustizzja li qiegħed ġo fina l-kol kemm aħna, imma naqbżuh, nibbajpassjaw, nisbaljaw, il-ħin kollu, għall-interessi oħra. Ġwanni l-Battista idur fuq is-soldati u jgħidilhom ikkuntentaw ruħkom bil-paga li għandkom. Idur fuq il-pubblikani salluqa u jgħidilhom tiħdowx flows iktar milli għandkom tieħdu, tikkorrompowx, jgħidilhom lill-pubblikani Ġwanni l-Battista. Lin-nies in ġenerali aqsmu dak li għandkom. Għatuh lill-oħrajn jekk intom għandkom iż-żejjed. U Ġwanni kellu s-saħħa jgħidhom daw l-affarijiet mhux bħali. Jien m'għandix din is-saħħa għax m'għandix ix-xhieda li kellu Ġwanni, ix-xhieda tal-esperjenza ta' ħajtu, ix-xhieda ta' bniedem fqejr verament. Però dak li jgħid Ġwanni lin-nies, lis-soldati, lill-pubblikani qed jgħidu għalija. U qed jgħidu għalina l-koll. U bir-raġun ngħidulu l-Manjus għax ngħidu iwa, għandu raġun Ġwanni li dak li jkun jekk il-pagi deċenti għandu jikkuntenta ruħu bija. Għandu raġun Ġwanni għax jekk jien ħaqni daqshekk ma nistax nippretendi iktar minn daqshekk. Jien ma nistax nikkorrompi lil xi ħadd biex nasal fejn ir-rejt. Ma nistax. Għandu raġun Ġwanni, dan inħossuh ġo fina. Għandu raġun Ġwanni għax jien ukoll inħoss li meta jien fil-bżonn hemm xi ħadd madwar li għandu bżonn jgħinni, hemm xi ħadd madwari li jien għandi bżonnu. Inħossa dejn, inħossu aħna l-koll. U allura bir-raġun ngħidulu l-Manjus Ġwanni, anki jekk aħna naġixxu b'mod differenti. Imma m'għandniex raġun meta naġixxu b'mod differenti. Kull ma nkunu nagħmlu, nkunu intaqlu u nippeżantixxu nagħmlu iktar tqila ħajjitna. L-aħħar punt. Mela Ġwanni u għal-Manjus għax ma beżax mill-verità. Fl-umiltà tiegħu ma beżax mill-verità. Ġwanni u għal-Manjus għax ma beżax jesprimi s-sens ta' ġustizzja li kellu ġo fih. Imma Ġwanni u għal-Manjus għax huwa bniedem liberu, kemm nixtiequ din il-libertà, kemm aħna l-sira u skjavi. X'jiġifieri bniedem liberu, bniedem ħieles. Bniedem li jaf il-verità, bniedem li jaf lilu nnifsu, bniedem li għali ħallu kollox, Ġesu Kristu li kien qiegħed jindika kien l-iskop ta' ħajtu. U dan kien jagħtih sens kbir ta' libertà. Meta l-iskop huwa ċar ta' ħajjitna. Ikunx il-ħajja miż-żewġa, tkunx il-professjoni, jalla jkun skop kif jixtiequ Alla. Jalla jkun skop kif jixtiequ Alla.
mhux xi skopijiet oħra. Meta l-iskopijiet ta' ħajjitna huma ċari u aħna lestri li ddedikaw ħajjitna kollha kemm hija għal dak l-iskop, allura jkun hemm libertà kbira. Ara kemm kien liberu Ġwanni. Diġà semmejna li ma qadx jgħid l-istatus li nkun xi ħadd. Kien liberu saħansitra mill-ġenituri tiegħu. Intom immaġinaw ftit, jiġifieri ommu Elisabetta ġejja mir-razza ta' min? Mir-razza ta' Aaron. Mir-razza ta' Aaron min kien? Saċerdot, l-ewwel saċerdot tal-Antik Testament. Zakkarija kien saċerdot u nnifsu. Il-libertà tiegħu, immaġinaw, ġifri familja ta' tobba jew ta' professjonisti, mbagħad ikollok tifel jew tfal, kulħadd jaqbad dik il-professjoni, mbagħad ikollok wieħed jgħid lejn ħammur mekkanik. Mekkanik. Ma rridx nistudja jien mekkanik. Mhux avukat jew professur jew mekkanik. Kien nies. Imma din kienet id-daqqa li ħadu Elisabetta u Zakkarija fil-familja tagħhom meta Ġwanni qabad u telaq lejn id-deżert. Araw x'libertà ta' bniedem, xi bniedem liberu kien. Kien jaf min kien fejn irid jasal, x'kellu f'moħħu, min kienu l-iktar persuni importanti f'ħajtu, Ġesu Kristu, ir-rida tal-Missier. Imma mhux biss, din il-libertà lilu tagħtu l-poter il-qawwa illi jgħid il-verità dejjem u jikkritika lil kulħadd. Kritika t-tempju. Tant illi ivvinta magħmudija ħasil ieħor differenti. Tinsewx illi dak il-ħasil li kien jagħmel fil-Ġordan tal-magħmudija, dak kien ilu jsejr fit-Tempju ta' Ġerusalemm, fil-banjijiet ta' madwar it-Tempju, kien ilu jsejr snin twal qabel Ġwanni l-Battista. Qabel tidħol it-Tempju int trid tinżel fil-banju, fil-mikvot, biex tinħasel tagħmel ir-ritt tal-purifikazzjoni tiegħek ħalli tidħol nadif fit-Tempju. Ġwanni qal le, mhux biżżejjed tinħasel. Imma mal-ħasejl hemm bżonn tal-indiema. Hemm bżonn li inti tiddeċidi li tikkonverti. Mar wisq li lien mis-sempliċiment ritwal maġiku li għax inti nżilt fil-banju u tlajt minnu allura inti nadejf b'xi mod. Le tittindaf minn ġewwa. Araw il-libertà ta' dan il-bniedem, il-libertà u l-kuraġġ u l-qawwa li kellu dan il-bniedem. Jikkritika lit-tempju ma jikkritika wkoll il-politiċi, jikkritika lill-Erodi. U kif kritikah lill-Erodi? Għaliex għax għalih l-ewwel kienet tiġi l-verità. Il-verità. U l-verità Ġesu jgħid fil-Vanġelu l-verità teħliskom. U għal-verità kien kapaċi saħansitra jagħti rasu. Kien liberu anke minn rasu Ġwanni l-Battista. Liberu anke minn rasu. Tistax tkun iktar liberu milli tkun liberu minnek iktar minnek innifsek. Tistax tkun iktar liberu minn daqshekk. X'mhux manjus, x'mhux kbejr Ġwanni l-Battista. Imma Ġwanni l-Battista l-kobor tiegħu issa ma jistax jibqa' hemmhekk f'dik l-istatwa. Il-kobor tiegħu b'xi mod irid jgħinna naqilgħu il-kobor li hemm ġo fina, għax aħna l-kol kemm aħna għandna dan il-kobor tiegħu ġo fina. U dan il-kobor kif naqilgħuh? Naqilgħuh kif qalgħu billi jindika u billi jimxi l-ħin kollu wara Ġesu. Dan il-kobor ġo fina jista' jinqala biss. Nistgħu noħorġuh minna biss jekk aħna nimxu wara Kristu. Ara taħsbu li min jimxi wara Ġesu jew min imur il-Knisja u xi fidejl u xi ħadd li m'għandux jagħmel u xi ħadd li fil-ħin tal-ġurnata jgħid ħammur nqattasija. U issa x'għandna ħafna affarijiet oħrajn x'nagħmlu allura ma mmorrux inqattawsija. Ara naħsbu li l-fidi tagħna hekk, il-fidi tagħna wisq iktar. Il-fidi tagħna u dan il-kobor li hemm ġol bniedem u li Ġwanni l-Battista kapaċi jurina bil-ħajja tiegħu. U li aħna nitnedu għalih, aħna ngħixu b'nostalġija għalih, aħna nixtiequh. U li Ġesu Kristu jixtieq joħroġolna. Għax il-kol kemm aħna kbar. U Ġesu Kristu jkun jista' jgħid ukoll għalina. Ma twilet ħadd fost in-nisa ikbar minkom. Intom u li Ġwanni l-Battista, aħna disċipli ta' Ġesu. Il-mulejja tina li l-festa ma tiġix biss biex nagħmlu storbju. Imma biex nidħlu naqra fid-deżert ta' ħajjitna. Ippruvaw innutaw ftejt. Riflettu naqra ta' ġifieri mingħajr ma nħossuna ħatja. Imma dak li qegħdin nagħmlu totalment il-maqlub tal-li kien jagħmel Ġwanni l-Battista. Ġwanni l-Battista l-parti kbira ta' ħajtu għexa fid-deżert. Jirrifletti, jaħseb fil-kwiet, mhux ipaċpaċ bħali, fis-skiet.
Ġwanni l-Battista l-parti kbira ta' ħajtu kif exa. Exa bl-essenzjal ta' ħwejġu, ix-xar tal-ġemel, ġilt ma' qaddu, jikol il-ġirati, ma jixrobx. Totalment il-maqlub ta' kif aħna ngħixu l-ħajja tagħna. Imma fl-istess waqt ngħidu kemm hu kbir, għax forsi dak li jipritka u għandna bżonnu verament. Xi pritka Ġwanni l-Battista? Ħaġa waħda. Il-konverżjoni. Nbidlu l-qalb tagħna. Li l-qalb tagħna nagħmluha dejjem tixbaħ iktar lil ta' Ġesu kif ipprova jagħmel hu. Imma għaliex? Għax fil-fond tal-fond ta' qalbna għandna miktub lil Ġesu. U qabel ma nsibuh hemm ġew lil Ġesu, kull wieħed u kull waħda minna ma nsibux kwiet. Ew nitolbuh lil Ġwanni l-Battista biex id-deżert li huwex jibda jagħmel parti mill-ħajja tagħna, riflessjoni. Għalhekk wasal fejn wasal Ġwanni l-Battista. Ir-riflessjoni, ma baqalniex żmien nirriflettu. Kif inkun waħdej illum x'imkien x'nagħmel, anke fuq it-toilet x'nagħmel, naqbad il-mobile, kif inkun waħdej. M'għandix mument waħdej, hekk jew le. M'għandix mument waħedna, m'għandniex mument biex naħsbu u nirriflettu. Ma tistax torqod bil-lejl tixel it-television, ma tistax torqod bil-lejl taqbad it-tablet tara Netflix, ma tistax mhux tirrifletti. Il-maqlub ta' dak li għamel Ġwanni l-Battista, il-maqlub tal-konverżjoni ta' Ġwanni l-Battista u li prietka biex jien ukoll jien u int inkunu nistgħu naslu għal kobor tiegħu. Manjus Ġwanni l-Battista u nkunu manja aħna, manjus aħna jekk aħna nippruvaw nimitaw lil dan ir-raġel kbir li ħab lil Ġesu u li ħab lil bnedmin.